Mela rranġajna se nagħlqu b'Joe Wellis peress li għada 22 ta' dan ix-xahar Semi Bartolo jalaq 22 sena mindu ħallina se nagħlqu bil-kanzunetta Għajnejk Sbieħ. Joe Wellis jalqu l-programm hawnhekk. Jiena nkun magħkom għada. Ċaw il kulħadd! Għajnejk sbieħ bħal m'għandek inti, jiena ma rajtx, għajnejk sbieħ bħal m'għandek inti, jiena ma rajtx, jien kont rajt il-weekend f'nofs tal-lejl u ħsibt li jisbaħ minnhom ma hemm xejn. Jien kont rajt għajnejn it-tulepan u ħsibt illi m'hemm xejn isbaħ minn dan. F'dan is-skiet ġew ikellmuni Isbiħajnejk, f'dan it-tlam ġew ħarfuni. Isbiħajnejk, jien kont rajt il-weekend f'nofs tal-lejl u ħsibt li jisbaħ minnhom ma hemm xejn. Rajt għajnejn it-tulepan u ħsibt illi m'hemm xejn isbaħ minn dan. Kemm xewqat u kemm misteri isbiħajnejk, kemm demat u l-jiem għajma għazbir għajnejk. Jien kont rajt il-weekend f'nofs tal-lejl u ħsibt li jisbaħ minnhom ma hemm xejn. Jien kont rajt għajnejn it-tulepan u ħsibt illi m'hemm xejn isbaħ minn dan.